Is-7 ta' Diċembru huwa l-Jum Internazzjonali tal-Avjazzjoni Ċivili. Is-settur tal-avjazzjoni f'pajjiżna huwa importanti ferm. Huwa stmat li ta' kull sena mal-4 miljun persuna jgħaddu mill-unika ajruport internazzjonali ta' pajjiżna. Għaldaqstant, il-Gvern ħass il-ħtieġa li jkompli jgħin dan is-settur permezz ta' policy dwar l-avjazzjoni ċivili. Is-Sibt filgħodu, il-Ministru għat-Turiżmu Carmen Novella ħabbar li l-Gvern kienet jaħseb biex ifassal policy ġdida dwar l-avjazzjoni ċivili għas-sena 2014-2020. Il-Ministru Carmen Novella qal li s-settur tal-avjazzjoni huwa kontributur dirett lejn l-ekonomija ta' pajjiżna u għaldaqstant il-policy hija meħtieġa biex toħloq sinerġija bejn l-stakeholders kollha billan li s-settur jibqa' wieħed dinamiku u kompetittiv fil-waqt li adatta żminijiet tal-lum u jilqa' l-isfidi tal-ġejjieni. Fuq l-avjazzjoni ma tolqotx biss is-settur turistiku, llum l-avjazzjoni kibret ħafna, llum meta nitkellmu fuq avjazzjoni mhux qed nitkellmu biss fuq ġar ta' turisti, imma anki s-support services li ġibu magħha llum l-avjazzjoni f'Malta qed nitkellmu fuq maintenance ta' aeroplani, fuq handling companies, fuq skejjel li jgħalmu lil pilota jtiru għandek industrija sħiħa. U l-ideja hi li aħna bħala gvern identifikajna l-avjazzjoni bħala settur illi jista' jagħti kontribut kbir lill-ekonomija, però biex jagħti kontribut kbir lill-ekonomija irridu nimmaneġġjawh tajjeb. Il-Ministru għat-Turiżmu ħatar kumitat bilan li jibdew jaħdmu fuq din il-policy. Alfred Quintano fisem il-Kumitat Konsultattiv ta' din il-policy qal li permezz ta' din il-policy se tkun inħoloq aktar trasparenza bejn l-stakeholders lokali. Alfred Quintano ħabbar li se tkun qed tingħata l-opportunità lil pubbliku ġenerali sabiex jipparteċipa fil-proċess ta' konsultazzjoni bit-tħejja tfassil tal-policy ġdida dwar l-avjazzjoni.